minnu mejjed tal-qattra u minnu mejjed fis-sakra. Sfortunatament fid-dinja mhux kulħadd huwa xxurtjat biżejjed li jgħix ħajja komda fil-lussu li ġib miegħu is-seklu 21. Bħalissa mal-fruntiera bejn il-Libanu u s-Sirja hemm eluf kbar ta' familji Sirjani li spiċċew jgħixu f'kampijiet ta' kif art twelidhom tinsab fi gwerra. Tkellimna ma' Liza Karwana, tfajla Maltija li qattgħet xahar f'din iż-żona fejn flimkien ma' dawn il-familji għexet il-ħajja kemm xejn nibsa li ġib magħha il-gwerra. ħarbu mis-Sirja minħabba l-gwerra, għaliex ma setgħux joqogħdu taħt dawk il-kondizzjonijiet tal-gwerra ovvjament u meta jsibu ċans għal kif jekk eżempju jiena sewwa hawnhekk għal ħasqattaw il-gwerra. Ħassib iċ-ċans ħataħrab sewwa, ma tistax tibqa' f'post fejn hemm il-periklu. Fost ix-xogħol li għamlet fil-Libanu, Liza għenet l-ċkejknin biex jitalmu aktar il-lingwa Ingliża, hekk kif fil-Libanu l-edukazzjoni tingħata biss bi ħlas. L-iskola bil-flus. U mhux kulħadd għandu flus biżżejjed biex jibgħat it-tfal l-iskola. Jekk eżempju għandhom 3 tfal, forsi għandhom flus biex jitfgħu wieħed l-iskola biss. Il-belt fil-Libanu li kienu qed jgħixu fiha Liza u sħabha kienet tinsab madwar 10 sigħat il-bogħod minn waħda mill-gwerer li hawn għaddejja bħalissa. Jiena kont ngħix mal-border tas-Sirja, jiġifieri mażna, u kont sija l-bot biss mill-Capital City, però fil-Capital City m'hemmx gwerer. Minkejja dbatija li jinsabu għaddejjin minna dawn il-familji, laqgħu mhux ftit lill-grupp Malti. U l-imħabba li wrew iċ-ċkejknin kienet waħda li tħallik bla kliem. Għandna ħajja maġla illum il-ġurnata, però huma għandhom ħin għal kollox u daqskemm naħseb ħabbejt it-tfal ma nħobb il-ħadd aktar hekk. It-tfal wis ħelwin.